5, 4, 3, 2, 1. X'għamilt ħażin? Ħbieb, ejjew nimlew il-pixxina bil-blalen. Idea tajba. Aħdar, aħmar, blu, isfar. Tlieta, tnejn, wieħed, morru. Tlieta, tnejn, wieħed, morru. Kelb il-baħar, ħabib tassew kelb il-baħar. Ma nara ebda kelb il-baħar. Ħares, ħares hemm qiegħed. Dasha, int tajba? M'hemmx kelb il-baħar. Jien tajba, hekk der li biss. Tajjeb, ħbieb, ejjew naqbżu. Naħseb aħjar nibqgħu hawn. Ejja ħbieb, ejjew immorru. Tajjeb, għalex, ejja mmorru. Tfal, taqbżux fil-pixxina. Skużani, papa. Tajjeb tfal, għandi bżonn nibdel, niġi mill-ewwel. Rajtu lil Għalex. Le, fejn hu Għalex? Fejn hu Għalex? Għalex hemm int. Għalex fejn int? Qed lil Għalex biex ma jaqbisx. Forsi Għalex mar it-tojlit. Forsi, dan hu l-pjan, aħna mmorru nsibu lil Għalex u int tibqa' hawn. Tajjeb. Għalex fejn int? Għalex, inti sew. Dak kelb il-baħar aħarbu. Ejjew naqbdu l-kelb il-baħar. Għalex, Għalex. Għalex fejn int? Għalex. Għalex fejn int? Ejjew intellaw l-kelb il-baħar. Ejja hawn, kelb il-baħar żgħir. Se naqbadek, kelb il-baħar żgħir. Naħseb qbad kelb il-baħar. Dasha, ejni. Ġejja. Ejjew insejħu lil kulħadd biex naqbdu l-kelb il-baħar. Alajs, Eva, papa, ejjew hawn. Ejjew nbeżżaw lil dan il-kelb il-baħar imqarqax. Ejjew namluha. Ejja hawn, hu taċkejkna. Tinkwetawx, tfal, se naqbada. Ejja, papa. Bravo! Ejjew, inaqdu miegħi. Huwa sigur. Aha! Woohoo! Whoa! Yeah! Steffi, ma tistax toqgħod hawn dan post is-sewwieq.
Tajjeb, papu. Tridu tlibsu ċ-ċinturini tas-sigurt. Xiex? X'inhu dak? Yeah! Tada! X'qed jiġri hawn? Steffi, ma tistax tawn fil-pixxina fil-karozza. Oħroġ minn hemm malajr. Tajjeb. Għandi l-ġuħ. Aha! Yeah! Aha! Yeah! Steffi, ma tistax tarmi żibel mit-tieqa. Steffi, trid tisseparaħ. Tajjeb, papu. Plastik. Organiku. Ħafna aħjar. Ejja mmorru. Yeah! Aha! Whoa! Ej, dak il-popcorn tiegħi. Barra minn hekk, dak ikel ħażina s-saħħa. Ma tistax tikol ikel ħażina s-saħħa. Għatijuli. Steffi! Mhux permess tiftaħ it-twieqi, huwa perikolus ħafna. Fl-aħħar wasalna fil-ħanut tal-ikel. Bravo! X'għandna nixtru hux? Joġobni ċ-ċikkulata. Steffi, x'taħseb? Liema waħda? Steffi! Eh? Huh? Steffi! Steffi! Fejn hi Steffi? Emmint. Ups! Skużani, ħsibt li inti kont binti. Skużani.
Oops! Fejn hi? Emmint. Hawn int, battok. Ma tistax taħrab il-bot mill-ġenituri huwa perikolus. Tajjeb, papej. Grazzi paj għal-regoli tas-sigur. Ta' xejn, Steffi. Ara, id-dar tagħna. Nista' nilab hawn. Żgur. Imma jien qed nara lilek. Wow! Yeah! Mela ġara. Papo. Papa lix mintix qed tara lili. Skużani jiena jien. Ejja mmorru ntiru b'helikopter. L-għodwa tajba, tfal. Illum se nitalmu l-alfabet. Marja, fejn u Ivan? Ivan, erġajt tard l-iskola. U għandek il-Pop Eats. Taf, lebda Pop Eats fil-klassi. Ebda Pop Eat fil-klassi. Tajjeb. Vanja, edin l-iskola. Irridu nistudjaw. Iftħu n-notebooks ta'kom u ejjew niktbu l-alfabet. Wow! U l-ewwel ittra hija għaltu fiha. Jien lesta. Jien ukoll. U l-ittra ta' wara i bal-banana. Nista' nagħti daqqatajn. Iva. Ara naqra, kemm int tifla brava. Prosit lilek. Nista' nara. Le. Għatihuli. Ja ħasra, le, mhux mill-ġdid. Pop It. Iktbu l-ittri. Littra ta' wara iħu. Ha, kappell. Ivan, imissek in. Jaħra.
M'għandix. Pop It, mill-ġdid. Le, hija flok ta' disinjatur Taljan. Għetlek ebda Pop It fil-klassi. Għatihuli. Le, il-flok tiegħi. Wasal il-ħin tal-ikel. Hej, Oh! Yeah! kemm il-darba għandi ngħidlek. Ebda Pop It fil-klassi. Le, huwa Pop It tal-ħelu. Pop It tal-ħelu. Woohoo! Yeah! Whoa! Lest. Ara naqra. Le, ejjew namlu Pop It bninu tajjeb għas-saħħa. Ara naqra. Dan il-Pop It ta' Baby Yoda huwa mamul minn mera ikkulurit. U dan l-unicorn huwa mamul minn mera u għene. Ejjew nduquh. Iva. Wow! Woo! Tajjeb ħafna. Grazzi, Marja.